Min nhar il-ġimgħa 5 ta' Ġunju il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li ser jerġa' jiftaħ kollox filwaqt li l-ajruport ser jinfetaħ mill-ewwel ta' Lulju. F'intervista fuq il-medja tal-Partit Laburista, Abela fisser is-sitwazzjoni preżenti ta' pajjiżna bħala waħda li qed tressaqna lejn in-normalità u qal li l-pandemija tal-COVID-19 tinsab warajna. Għaldaqstant, żvela illi it-tnejn ser ikun iħabbar it-tneħħija ta' numru ta' restrizzjonijiet oħra fosthom il-ftuħ tal-gyms. L-istatistika turi b'mod ċar ħafna illi il-COVID hija warajna. Se nirritornaw għal normalità sħiħa. Jekk għandna gyms illi ma kinux qed joperaw, jidħlu lura u jaħdmu. Friday nistgħu nitkellmu 5 ta' Ġunju li verament imxejna lura din in-normalità. Robert Abela ħabbar illi l-ajruport u l-portijiet ta' pajjiżna ser ikunu qed jiftħu l-bibien tagħhom mill-ewwel ta' Lulju propju għaliex skont hu pajjiżna riesaq lejn normalità sħiħa minkejja l-appelli kontinwi tal-Professur Charmaine Gauci u tad-Deputat Prim Ministru Chris Fearne illi il-pubbliku għandu jibqa' jżomm l-attenzjoni u l-kawtela. L-erba' 1 ta' Lulju 2020 jiftħu l-ajruport u l-portijiet, hemmhekk se tkun milestone oħra importanti, miżuri prekawzjonari normali li mhumiex overboard, mhumiex se jkunu xi miżuri li jkunu overboard li l-turist jgħidu l-għandna ajruport miftuħ imma tiġix lejn Malta. Dan id-diskors wasal wara ġimgħa iebsa għal pajjiżna fejn tilfu ħajjithom 3 persuni kawża tal-pandemija. Il-mexxej Laburista ħabbar ukoll li nhar it-tnejn 8 ta' Ġunju il-poplu ser ikun qed jiġi ppreżentat budget multimiljunarju deskritt minnu bħala aggressiv. Għalkemm imkien ma semma li dan il-pjan se jitħabbar wara li Malta ser tingħata madwar biljun euro mill-Unjoni Ewropea fosthom 300 miljun fondi diretti. F'intervista, Robert Abela ħabbar anke l-intenzjoni tiegħu illi jaħfer il-multi li ngħataw mill-Pulizija b'ħafna xogħol u sagrifiċċji kontra dawk illi abbużaw mid-direttivi li tat il-Professur Charmaine Gauci. Miweħel il-multi mhuwiex kriminali. Iżda nixtieq li jkun hemm tal-mekkaniżmu li permezz tiegħu persuna anke jekk diġà ħalset il-multa tkun tista' tapplika biex tinħafer il-multa jekk tħallset diġà tista' tingħata refund lura. Intant, fost id-diversi attakki partiġani illi għamel il-Prim Ministru fetaħ attakk ġdid fuq id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Jiena ma jillest li naħfirlu qatt. La naħfer u lanqas ninsa. Fuq il-medja Laburista, il-Prim Ministru Robert Abela semma li l-istatistika tinsab favorieħ minkejja li din il-ġimgħa ċifri mill-NSO u rew illi fl-ewwel xhur tas-sena il-qatt żied bi 11,000.